Ir-reshuffle minima fil-kabinet komplet tikxef id-djufija tal-Prim Ministru Gonzi li kellu jċedi għal pressjoni biex ma jneħħix lil Giovanna De Bono minn Ministru Tawdex. Li Gonzi xraq ineħħi lil Giovanna De Bono minn Għawdex u jagħti dan il-Ministeru lil Chris Said hija kkonfermata mid-Deputat Nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando li fisser il-fatt li Gonzi kellu jċedi bħala mossa mill-pjan ta' Lawrence Gonzi li ma seħħitx għal dan ir-reshuffle. Sa tard it-tlieta flaxija l-Prim Ministru Lawrence Gonzi kien għaddej blaqat intensivi f'Kastilja mal-Ministru Giovanna De Bono u membri tal-familja tagħha biex jikkonvinċi jaċċedi l-Ministeru Tawdex. Jingħad li Gonzi rid jagħti il-Ministeru tal-Edukazzjoni lil Giovanna De Bono minflok id-Dekasteru Tawdex. Imma wara dawn il-laqat kellu jkun Lawrence Gonzi u mhux Giovanna De Bono li jċedi mill-pjan tiegħu. Kien id-Deputat Nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando li konferma l-informazzjoni li żvela One News dwar il-pjan ta' Gonzi. L-uniku forsi move li kienet ippjanata u ma seħħitx kienet il-move tal-Ministru Giovanna De Bono. Temmen imma li l-Prim Ministru għafas fuq li Giovanna De Bono tbiddel jew iċċedi l-Ministeru tagħha? Jiena dik hija l-informazzjoni li għandi. Iżda l-Prim Ministru dak kollu li qed jingħad fil-mezzi tax-xandir huma biss teoriji. U daw teoriji li jibqaw jinstemaw jena rajt ħafna affarijiet fil-ġimgħat li għaddew u kieku xi ħadd ġabha viċin il-lik. Grazzi ħafna. Fl-istess ħin li Lawrence Gonzi kien qed jagħmel l-almu tiegħu biex jikkonvinċi lil Giovanna De Bono ċedi, fil-Gżira Wċija kienet inxterdet sew l-aħbar li Chris Said kien se jsir Ministru Tawdex. Imma l-pjan ta' Lawrence Gonzi sfuma fix-xejn, hekk kif għaddiet ta' Giovanna De Bono. Lawrence Gonzi ċeda l-pjan tiegħu dwar il-Ministeru għal Għawdex fl-10 ta' Frar, eżattament sena wara li ċeda l-pjan li kellu għal konkatedral ta' San Ġwan minħabba problemi li kellu fost il-backbenchers dwar il-proġett. Ftit tal-jiem ilu d-Deputat Nazzjonalista Philip Mifsud qal li l-Prim Ministru qed ikun rikattat politikament.